Ħbieb, illum jiġi it-22 ta' Settembru 2020. Sar naqra ħin għandi naqabel raġu rasi għadda ma kilċ u jgħat naqa tek u ma nafx kif se joħroġ dal-video. Ħalli tkellem waħda fuq dal-app tal-contact tracing u l-bravi li niżluh. Qabel ma nibda nixtieq ngħid li qed kien hemm xi nies saqsewni biex nibda nagħmel il-live streams u n-nies nkun nistgħu niddiskutu xi affarijiet flimkien u il-telefon tiegħi da u ma nistax naqbad internet u Facebook. Qed nitkellem il-tan-Nokia naħseb għandu ħsara. Mela, u anke dal-app ma stax ninstallah, għadax nidaj. Mela dal-app se jagħmel ħin. Mela qajt inkun qiegħed nieħu bella kafè ma' sħabi. Sa daw qalu li tal-kwarantina u l-infezzjoni u hekk 15-il ġurnata sewwa. U ikun hemm xi ħadd warajja u dar ma dar miegħu u imur għat-test dakinhar stess filgħaxija u jiġi positiv. Sa kull min intaqa' miegħu 15 qabel jekk għandu l-app jista' jkun li kellu dal-virus. Insomma, qed nieħdu l-bella kafè, allura jiena ġejt f'kuntatt ma' xi ħadd tal-Covid. Nkun erbgħet isħabi, erbgħet ħbieb u jekk ħalamlu ħin nieħdu l-kafè, ħajjiġu dawk esposti wkoll. Is-sajt wieħed minnhom dawn imur il-bank u jintefa' fil-queue. L-ieħor imur spiżerija u l-ieħor jitla tal-linja. U tal-linja isib it-traffic, veru naqas traffic. Insomma, u jispiċċa għal kull kwarta li jagħmel bin-nies ħdejh dejjem qiegħed jiżdied wieħed. U għandek mnej inti għax tkun qiegħed il-kib tal-linja u xi 15-il persuna l-bot kienet dar ma dar ma' xi ħadd ieħor tieħu bella kafè, tispiċċa inti. Ġejt f'kuntatt mal-Covid f'riskju. Issa f'daqqa waħda insejna l-bsieq u mhux bsieq. Għax forsi, insomma, erħila m'għandix taqsam. Sa qed jgħidu li privata u mhux privata u m'għandekx għalfejn tinkwieta u hekk. Ma qed jibgħatlek il-messaġġi bil-telefon bin-numru. Meta jibgħatlek il-messaġġi biex jgħidlek isma' ġejt f'kuntatt jew n-numru huwa. Tiffirma u tal-ID card tiegħek. U x'naf jien biex ikollok il-numru, min-numru tat-telefon ħajkunu jafu kollox fuqek. Issa taf li jgħidu isma' il-kriżi ġiet qegħdin fi kriżi, tirċievi messaġġ u jgħidlek isma' kont f'kuntatt intefa' kwarantina u tispiċċa minħabba minħabba li xi ħadd 15-il persuna ilu li kien dar ma dar qed jieħu bella kafè ma' xi ħadd. Inti taf tiġi ordnat li tispiċċa imsakkar ġewwa. Issa mhux qiegħed nivvintaħ l-affarijiet qegħdin jiġru kemm ili. 4 minuti. Di website ta' California Department of Health u hekk qegħdin jgħidu li to continue to loosen restrictions. Naqraw. To continue to loosen restrictions, we must take a multi-pronged approach. Prong, forget, iktar
iktar minn kif nispjega? Bħal furketta, iktar minn ma nistax naħseb ħabba l-birra. Iktar minn direzzjoni waħda, nippruvaw ħaġa, jippruvaw oħra, jippruvaw oħra. Mela, to continue to loosen restrictions, we must take a multi-pronged approach, which includes continuing to scale up a robust contact tracing plan and effective isolation or quarantine of those that are infected and exposed to COVID-19. Da għedin jgħidu li jrid jieħdu passijaw biex min ikun espost għal COVID-19 jew jiġu iżolati jew fi kwarantina. Issa jiena ma nafx issa prova ħassar neb, serbi. Jew għamlu disabled. Ħatara jirnexxilekx. Ma nafx imma qed nissuspetta li nasbek. Issa, qabel ma nagħlaq, ma rridx inħalli lil min jaħseb li hawn xi marda tiġri mas-saqaj u rrid infixkel. Infixkel biex isibu soluzzjoni, xejn minn dan. Ħanerġa' ngħidha, provi li din il-marda qed tiġi mxerda billi bniedem jinfetta il-bniedem ieħor ma hemmx provi xjentifiki. U qed ngħid li qed ngħid għax da kollu bullshit. Kollu bullshit. U qed jittieħdu deċiżjonijiet kriminali jew qed jittieħdu deċiżjonijiet serjissimi u hekk daw id-deċiżjonijiet mhux qegħdin jittieħdu fuq provi xjentifiki ħajjiġu daw awtomatikament deċiżjonijiet kriminali.